Il-ċerimonja tal-ingress tal-Arċisqof il-ġdid hija maqsuma f'żewġ partijiet importanti. L-ewwel nett għandna il-mixja jew il-korteo li l-Arċisqof se jagħmel mill-kunvent tad-Dominikani sal-Katedral tal-Imdina. It-tieni parti taċ-ċerimonja li hija tilħaq il-qofol tagħha hija l-Ewkaristija li l-Arċisqof jiċċelebra flimkien mal-Knisja kollha, lajċi, saċerdoti u l-isqfijiet oħra li jkun hawnhekk jikkonċelebraw miegħu. Il-mixja l-ewwel nett tfisser id-daħla tal-Arċisqof fil-katedral tiegħu, imma tissimbolizza wkoll il-mixja tal-fidi li l-Arċisqof irid jagħmel issa flimkien mad-dijoċeżi tiegħu. Il-mixja hija maqsuma f'erba' mumenti. Fil-Knisja tad-Dominikani l-Arċisqof flimkien mal-Arċisqof Emeritu se jinżel fil-grotta tal-Madonna tal-Ar u hemmhekk jitlob lill-Madonna u jkanta l-antifona sal-Vereġina. Imbagħad jittieħed sal-grotta ta' San Pawl fejn flimkien mal-isqifiet li jkunu qegħdin jakkumpanjaw l-Arċisqof il-ġdid jinżel fil-grotta u hemmhekk jirreċita l-kredu l-istqarrija tal-fidi anke brabta ma' San Pawl li kif naqraw fl-Atti tal-Apostli kien dak li wasslilna din l-aħbar it-tajba il-fidi tagħna f'Ġesu. Mill-grotta ta' San Pawl imbagħad l-Arċisqof il-ġdid jimxi sal-Santwarju ta' San Giuseppe fil-Knisja tal-Patrijiet Minuri. Hemmhekk jidħol jinvista lil San Giuseppe u jgħid il-kolletta tal-quddiesa tiegħu. Minn hemmhekk imbagħad joħroġ akkumpanjat mill-provinċjali irġiel u nisa tal-komunitajiet reliġjużi f'Malta. Mill-Santwarju ta' San Giuseppe imbagħad jgħaddi jibqa' miexi għall-Knisja ta' San Mark tal-Patrijiet Agostinjani. Hemmhekk jinvista l-Ġesu Sagramentat u jkanta il-Veni Creator flimkien mal-kappellani tal-parroċċi kollha ta' Malta. Imbagħad flimkien minn hemmhekk joħorġu u jidħlu fil-belt tal-Imdina. Fil-bib tal-Imdina l-Arċisqof jiġi milquh mill-Kunsill Lokali mill-awtoritajiet ċivili tal-belt. Imbagħad ftit pass il bogħod jiltaqa' anke ma' komunitajiet ta' reliġjonijiet oħra. Minn hemmhekk imbagħad l-Arċisqof il-ġdid jidħol fil-katedral tiegħu biex jipprepara ruħu għat-tieni parti tal-din iċ-ċelebrazzjoni li hija l-quddiesa. Hekk niftakru li l-qofol ta' ċelebrazzjonijiet liturġiċi jintlaħaq meta l-Arċisqof jiċċelebra l-Ewkaristija flimkien mal-Knisja tiegħu, ġifieri mhux biss mal-lajċi jew mhux biss mal-Presbiteri ma magħhom ilkoll flimkien. Meta tibda l-quddiesa tinqara littra apostolika tal-Papa Franġisku li fiha jaħtar lil Monsinjur Xikluna bħala l-Arċisqof il-ġdid ta' Malta. U importanti wkoll li din littra apostolika tintwera l-ewwel nett lill-kulleġġ tal-Konsulturi tal-Arċisqof u anke lill-ġemgħa miġbura fil-katedral. Wara li tinqara din littra, il-Nunzju Apostoliku li huwa rappreżentant tal-Papa f'Malta b'mod simboliku jagħti il-katedra l-Arċisqof il-ġdid, ġifieri waslu u joqgħod bil-qiegħda fuqha. Il-katedra tfisser il-seta u l-awtorità u anke responsabilità li għandu l-Arċisqof il-ġdid fit-tagħlim li jwassal bla mittifes it-tagħlim tal-Knisja. U jagħtih ukoll il-baklu li huwa s-simbolu ta' tmexxija. L-baklu l-forma tiegħu tfakkarna ħafna fil-bastun li kienu jużaw ir-rajja u allura awtomatikament għandna din ir-rabta bejn l-Arċisqof il-ġdid fir-rwol ta' tmexxija tiegħu mal-raj it-tajjeb li hu Ġesu, r-raj li iwassal lil-naċ tiegħu fil-merat ta' dejjem. Il-baklu wkoll ifisser din responsabilità ġdida, responsabilità ħelwa li l-Arċisqof il-ġdid għandu fit-tmexxija tad-dijoċesi. Imbagħad fil-fatt il-quddiesa tkompli bħas-soltu. U interessanti li l-aħħar darba li saret din iċ-ċelebrazzjoni tal-ingress kien meta sar Arċisqof ta' Malta Monsinjur Giuseppe Merċieqa li kien diġà isqof awżiljarju kif fil-fatt kien Monsinjur Xikluna. Kienet ċerimonja li tixbaħ lil din li aħna qed ngħixu f'dawn il-jiem. Id-differenza bejn din iċ-ċelebrazzjoni tal-ingress u dak li sar fl-okkażjoni tal-ħatra ta' Monsinjur Paolo Cremona bħala Arċisqof ta' Malta huwa l-fatt li Monsinjur Cremona ma kienx ordinat isqof qabel. Allura l-ordinazzjoni tiegħu li saret fil-konkatedral ta' San Ġwan fil-fatt ma saretx fl-Imdina, l-ordinazzjoni episkopali tiegħu kienet ukoll forma ta' ingress jew nkella possess tad-dijoċesi.